Il-Professur David Attard reġa ġie elett bħala imħallef fit-Tribunal Internazzjonali għall-Liġi Tal-Baħar. Il-Professur reġa ġie elett f'din il-kariga għat-tieni darba konsekuttiva wara li 9 snin ilu kien ġie elett għall-ewwel darba. F'kummenti ma' dan l-istazzjon, l-Ambaxxatriċi Vanessa Frazier, ir-rappreżentanta permanenti ta' Malta għan-Nazzjonijiet Magħquda, qalet li l-imħallef Attard se jservi fuq dan it-tribunal għad-9 snin li ġejjin. L-imħallef se jerġa' jkun membru ta' dan it-tribunal għal 9 snin għaliex il-ħatra hija għal 9 snin. Daw l-aħħar 9 snin l-imħallef kien ġie elett bejn l-imħallfin stess jeliġu il-President tat-Tribunal u l-Viċi President. Għall-aħħar 3 snin il-Professur kien elett Viċi President tal-Tribunal. Frazier komplet tispjega li f'din il-leġislatura hemm il-possibilità li l-Professur Attard jiġi elett biex iservi fil-kariga ta' President minħabba l-vot qawwi illi kiseb. L-elezzjoni tal-bieraħ kienet suċċess kbir, rekord għalina għaliex il-kandidat Malti, apparti il-fatt li kiseb l-iktar voti mill-kandidati kollha li kienu eletti, huwa ġab 160 vot minn 160 vot, ġifieri suċċess assolut għalih. Frazier komplet tispjega li l-imħallef Attard huwa pjunier fis-settur tal-liġi tal-baħar. Kif nafu l-imħallef Attard huwa sinonimu mal-liġi internazzjonali tal-baħar, huwa rikonoxxut bħala awtorità internazzjonali f'dan il-qasam l-aqwa l-universitajiet madwar id-dinja Oxford, mhux l-università tagħna biss, il-kodba li jintużaw huma kodba miktubin minnu, huwa advisor ta' ħafna gvernijiet, apparti ovvjament advisor tal-Gvern Malti.